50 sena li hawnhekk rajtu jinbidel minn post residenzjali għal post ta' divertiment. Di tagħmel differenza kbira. Illum ma baqax iżjed residenti hawnhekk fit-tul, ma sempliċement jiġu u jitilqu. U allura rajnih jinbidel u sar post ta' ristoranti, massage parlors, clubs, casinos, hotels, eccetera, eccetera. Din nistgħu ngħidu li kabbar il-kummerċ għal post, però fl-istess ħin qatel il-ħajja ta' komunità. U aħna illum qed noffru stil ġdid ta' komunità. Infatti min jiġi hawnhekk ma jkunx residenti hawnhekk ma jiġi għal paċi. Issa ħloqna post ieħor ġdid ta' meditazzjoni, ġnien fuq il-waw, ġnien illi huwa ħareġ mill-idea ta' ktieb illi ħareġ Peter Kalamatta fuq il-pjanti li jikbru fl-art imqazza u jikbru wkoll Malta. Ħadna l-quotes, il-kwotazzjonijiet li hemm fil-Bibbja f'dan il-ktieb u li jissemmew daw il-pjanti, qed nużaw l-istess pjanti u nwaħħlu l-quotes biex noffru lil min irid daqsxejn kwiet irid jinqata' mill-istorbju li ġeneralment hawn ġo Paċeville, jiġi joqgħod hemmhekk għal kwiet barra l-kappella fejn l-Ewkaristija dejjem, imma mhux nisrani jew inkella min iħoss li għandu bżonn spazju iktar għalih innifsu, imdawwem minn ambjent sabiħ ta' ġnien, qed noffrulu ġnien. Żgħir fejn huwa jista' jirrifletti fuq il-valuri veri tal-ħajja. Sfortunatament waqt il-kummerċ huwa importanti. Intilfu ħafna mill-valuri. Ma nafux xi tfisser il-ħajja, ma nafux x'inhi vera l-ħbiberija, ma nafux x'inhu r-rispett tal-persuna l-oħra, id-dinjità tal-bniedem, it-tkissir tal-ħajjiet. Daw tlifnihom u qegħdin nitilfuhom. Nitilfu ħafna żgħażagħ u allura min jibqa' u min hu responsabbli għandu jirrifletti iktar fuq kemm sabiħ għall-ħajja, kemm wertet li wieħed jgħixha sewwa u kif għandu jkun, u allura qed noffru dawn l-opportunitajiet. Anki għandna screen barra minn hawnhekk aħna barra l-Millennium Chapel fejn qed nagħtu messaġġi kontinwi pożittivi ħalli għalmenu hawnhekk ġo Paċeville ma jkunx hawn biss l-ikraħ, ma jkunx hawn biss inċidenti koroħ illi idejqu lis-soċjetà Maltija, imma aħna qed noffru wkoll mument pożittiv, qed noffru oasi ta' paċi ġol qalba tal-intratteniment li għandna Malta.